Il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar kif Lawrence Gonzi ħareġ jgħid li ma jistax imexxi l quddiem id-data tal-elezzjoni tal-kunsilli lokali għaliex skont huwa l-liġi ma tippermettix li dan isir u dan biex l-elezzjoni ġenerali tkun tista' ssir qabel id-9 ta' Marzu. Immort nara l-liġi qed imma miktub il-Prim Ministru jista' jiċċaqlaq l-elezzjonijiet b'4 xhur qabel jew wara. 4 xhur. U anke jekk ma jkunx hemm kundizzjonijiet xorta jista' jċaqlaqhom ġimagħtejn. U għamilna press conference qednilu isma'. Jekk din hija r-raġuni li ġibt qed tikdeb għax dik hija l-kelma. Qed tikdeb. Joseph Muscat qal li kien biss wara li huwa ġibet l-attenzjoni li dak li qal Lawrence Gonzi ma kienx minnu li l-uffiċċju tal-Prim Ministru ħareġ stqarrija biex tgħid li dak li qal Lawrence Gonzi fil-fatt kien żball. Il-mexxej Laburista saħaq li wara li gideb dwar il-kumpanija tal-Brażil, dwar Smart City u dwar il-paga minima kien imiss issa gidba dwar id-data tal-elezzjoni fejn għal darb'oħra Lawrence Gonzi nqabad li dak li kien qiegħed jgħid ma kienx minnu. Joseph Muscat saħaq li l-Partit Laburista se jħalli l-firda f'idejn ħaddieħor. L-aġenda tal-Partit Laburista hija waħda pożittiva, aġenda ta' għaqda, ta' futur u ta' bidla. U biex nagħmlu hekk, biex naslu, hemm bżonn li nkomplu nżommu l-attitudni pożittiva tagħna. Hemm bżonn illi nkomplu nilqgħu in-nies ġodda fostna. Waqt li qal il-Partit Laburista għandu tim ta' kandidati b'saħħtu, żied li mis-7 ta' Jannar il-qudiem il-Partit Laburista se jkun qed joħroġ il-programm elettorali tiegħu.